Fil-katekesi eżisti serin inkomplu nirriflettu dwar il-don, ir-rigal tal-fidi fil-ħajja tagħna bħala nsara li hija l-qalba. Tajjeb illi aħna nifmu li aħna forsi diffiċli din kif biex nifmuha hekk b'mod sħiħ kif nixtieq infehmha. Diffiċli tagħmax ma jkunx hemm dor il-mod kif aħna nitkellmu. Il-Kristjaneżmu mhuwiex reliġjon kif nifmu bħal meta nitkellmu minn reliġjonijiet oħrajn. Il-Kristjaneżmu huwa fidi. B'reliġjon ħafna drabi nifmu sistema ta' twemmin, korpus jiġifieri blokk ta' talim, ta' morali u ċelebrazzjonijiet, riti. Ħafna drabi kull reliġjon għandha dawn l-elementi. Però il-Kristjaneżmu jmur lil minn dan. Il-Kristjaneżmu mhux xi filosofija ta' ħajja. Il-Kristjaneżmu mhux set ta' talim li inti trid taċċetta. Mhuwiex xi set ta' liġijiet morali ta' x'inhu tajjeb u ħażin li inti trid tgħix. Mhuwiex xi ċelebrazzjonijiet li inti trid tosserva. Eżistijej infaqru bil-kbir meta l-Kristjaneżmu nirriduċuh għal dawn l-affarijiet. Il-Kristjaneżmu huwa fidi, relazzjoni personali ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fi ħdan il-komunità Nisranija. Għalhekk il-fidi eżistijej qatt ma hija biżżejjed li nenfasizzawha fil-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna bħala nsara hija realtà ta' fidi. Rajna diversi aspetti eżistijej f'daw il-katekeżijiet dwar il-fidi. Illum sejrin naraw hekk l-aspett partikolari x'inhu l-għajn tal-fidi, x'inhuma s-sorsi. Il-fidi minn fejn tiġi? Il-fidi ma tiġix mill-ajru. Il-fidi eżistijej ħanaraw hekk diversi aspetti x'inhuma l-għajn tal-fidi tagħna. L-ewwel ħaġa, il-fidi hija tiġi bi grazzja. L-ewwel qabel kollox hija grazzja minn Alla Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu. Tiftakru meta f'San Mattew kapitlu 16 vers 17 Ġesu hemmhekk jistaqsi min jgħidu n-nies li hu, u mbagħad jistaqsi l-apostli min tgħidu intom li jien. U Pietru joħroġ bl-istqarrija ta' fidi ta' nsabija ħant il-Messija li ben tal-ħaj. X'kienet ir-risposta ta' Ġesu? Ġesu jgħidlu dan il-kliem, mhux bniedem ta' demmu l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. Mela hekk nirrealizzaw eżisti li il-fidi hija rigal tal-missier. Mhux bniedem ta' demmu l-laħam. Il-fidi ma tiġix mill-ġisem, ma tiġix mill-umanità, il-fidi ma tiġix mill-isforzi tagħna. Il-fidi l-ewwel qabel kollox hija rigal tal-għalina. Aħna nistgħu nagħmlu ċertament li hemm il-parti tagħna fil-fidi li hija l-kollaborazzjoni mal-grazzja tal-fidi. Mal-fidi hija rigal. L-istess fil-littra tal-Galatin kapitlu 5 vers 22-23 San Pawl meta jitkellem mill-frott tal-Ispirtu Santu, hemmhekk San Pawl jgħidilna li l-frott tal-Ispirtu huwa dan li mħabba lena is-sliem, is-sabar, il-ħnina, it-tieba, il-fidi, il-ħlewa u r-rasan. Mela Pawlu hekk jagħmilha ċara li l-fidi hija frott, jiġifieri ir-riżultat ta' il-frott dak li huwa riżultat ta' xi ħaġa ta' l-Ispirtu Santu ġewwa fina. Hawnhekk għandna l-Ispirtu Santu bħala l-għajn tal-fidi. Jekk l-ewwel rajna il-missier bħala l-għajn tal-fidi, issa qed naraw l-Ispirtu Santu bħala l-għajn tal-fidi x'hija t-Trinità qaddisa eżistijej. Kemm il-missier wasluna għand Ġesu biex b'Ġesu mmorru għand il-missier u anke l-Ispirtu Santu. Eżistijej x'inhuma l-implikazzjonijiet fil-ħajja spiritwali, fil-ħajja pastorali ta' din ir-realtà? La hija grazzja irridu niftħu qalbna għaliha.
l-għalija grazzja rridu nċedu għalija. L-għalija grazzja rridu nilqawa fit-talb u rridu ritolbu għalija. L-għalija grazzja rridu noqdu attenti li ma nitilfuwiex. Għax nafu li daw il-grazzi kif jgħid San Pawl fit-tieni tiegħu il-Korintin kapitlu 4 jinsabu ġewwa fina bħal fġarra tal-fuħħar. Eżistijaj, ejjew nibżaw għal-grazzja tal-fidi. Ejjew nitolbu għalija, anka l-xulxin, ma noħdux for granted id-don tal-fidi. Xi darba jifqu ftitek fil-qalb tagħkom realizzaw int li tgħid li temmen. Irrealizza li grazzja, ħares li nies li m'għadhomx jemnu, nies li ramaw il-fidi tagħhom il-barra. U saqsi lilek innifsek, int għaliex għadek temmen? Ma nkunux wisq ċerti minn nfusna, ma natlobux daqshekk malajr lil nfusna il-grazzja ta' twemmin. Hija grazzja. Hija grazzja. Ċertament hija grazzja li Alla jrid jagħtiha l kulħadd din il-grazzja. Imma l-grazzi tiegħu jagħtihom permezz tagħna l-bnedmin għax aħna kif jgħid San Pawl ħaddiema ma' Alla u hemm il-parti tagħna l-bnedmin mela jagħtiha permezz tagħna l-bnedmin. Imma jagħtiha anke mill-parti umana tagħna rid ittilqa'. Bl-Ingliż inħobbu ngħidu faith is not taught but faith is caught. Il-fidi ma tantx hija malma, il-fidi taqbada. Taqbada minn persuna oħra li qed tgħixha. Dil-grazzja tal-fidi tingħata permezz tal-bnedmin. Aħna rridu naqbdu il-fidi mingħand xulxin. Forsi wieħed mis-sinjali fil-liturġija tal-Knisja li jurina dan huwa propju meta fil-viġili tal-Għid aħna mill-blandun nixelu x-xemat u nagħtu d-dawl lil xulxin. Ara kemm sabiħ eżistijaj. X'ġest poġġidna l-Knisja biex turina dir-realtà. L-fidi aħna nirċevuha, id-dawl in-nar nirċevuh mill-blandun, simbolu ta' Ġesu. Imma mbagħad dan id-dawl aħna fil-Knisja nagħtuh lil xulxin. Din hija l-missjoni tagħna eżistijaj li nqabdu n-nar tal-fidi lil xulxin. Hemm dan l-element uman minn hawnhekk toħroġ il-bżonn tal-evanġelizzazzjoni, il-bżonn li aħna nxandru l-kelma talla li nxandru l-Ġesu għax il-fidi ma tiġix mill-ajru. U propju dan se joħodna għat-tieni għajn tal-fidi. It-tieni għajn tal-fidi hija mismieħ tax-xandir tal-kelma ta' Alla. Ħansemmalkom ftit siltiet mill-kelma ta' Alla mit-Testament il-Ġdid li juruna il-bżonn essenzjali li aħna inxandru il-kelma jekk irridu n-nies li jemnu. Jekk immorru tra-Rumani kapitlu 14 vers 17, kapitlu 10 minn vrus 14 sa 17 jgħidilnek. Imma kif jistgħu jsejħu lil dak li ma jafux bih? Kif jistgħu jemnu f'dak li ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunux mibgħuta? Bħal minn miktub kemm huma sbieħ ir-riġlejn ta' dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd għata l-kelma tal-Evanġelju. Iżajija ħabbar mulej min hemmen il-kelma li sama minn Anna. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ u smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. San Pawl jagħmilha ċara hawnhekk, no? Kif jistgħu nisiduru lejn għallek ma jisimgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu bih jekk ħadd ma jxandarulhom? Kif dak li jkun jista' jxandur jekk ma jkunx mibgħut? U inti dak li hu mibgħut. Aħna l-Knisja għalhekk mibgħutin. Il-Knisja għalhekk hija apostolika għax hija mwafqa fuq is-sissien ta' 12 apostlu, imma xmija nfisha hija apostlu, hija l-mibgħuta. Bħalma Ġesu l-mibgħuta l-missier fil-qawwa tal-Ispirtu, il-Knisja l-mibgħuta ta' Kristu fil-qawwa tal-Ispirtu. Biex ixxandar il-kelma ta' Ġesu. U hawnhekk eżistijaj irridu nirriflettu b'mod serju fuqha din ir-realtà. U meta nitkellem anke kif ħanitkellem,
eżisti mhux biex xi ħadd jieħu għalih, imma biex inkunu fil-verità u nagħmlu l-eżami ta' kuxjenza tagħna. Aħna fil-Knisja kemm qegħdin inxandru l-kelma tal-Alla? Tgħiduli aħna l-qari tal-Vanġelu mhux kuljum fil-quddies il-ħadd. Aħna f'kull ma nagħmlu fil-Knisja, jekk huma laqat, jekk huma affarijiet ta' djakonija, jekk huma affarijiet ta' management, huma x'inhuma, kemm għandna l-kelma tal-Alla fiċ-ċentru. Kemm aħna qegħdin f'ħinu u barra minn waqtu, biex nuża l-espressjoni ta' San Pawl, inxandru l-kelma ta' Ġesu. Aħna l-insara kattoliċi illi jiġu f'għandna fil-knejjes tagħna, fil-prayer groups, fl-qdiet, il-movimenti, kemm in-nies qed nagħtuhom il-kelma ta' Alla. Eżistijej, nixtieq niċċara ftit dan il-punt u minn qalbi. Aħna fil-Knisja għandna l-verità sħiħa. Fil-Knisja Kattolika aħna nemmnu konvinti, jiena ċert, li għandna il-verità sħiħa, il-verità li tmiss mal-Alla u mal-bniedem. Imma xi drabi eżistijej, fost l-affarijiet tajbin li għandna, l-qaddisin huma tajbin, id-devozzjonijiet huma tajbin, l-affarijiet kollha li aħna nagħmlu huma tajbin, m'hemmx affarijiet iżjina fihom nfushom. U m'għandi xejn kontrihom assolutament. Però aħna kemm fil-verità il-poplu Nisrani Kattoliku qiegħed jiġi intaċċ mal-kelma. Kemm aħna l-insara Kattoliċi il-kelma tal-Alla inħobbuha. Kemm aħna l-insara Kattoliċi fil-Knisja qegħdin inħeġġu n-nies li jaqbdu l-kelma nagħlmuhom kif jitolbu biha. Kemm l-omeliji tagħna s-saċerdoti huma mibnija fuq il-kelma tal-Alla, mhux fuq stejjer u ma nafxiex, fuq il-kelma tal-Alla. Kemm fil-counseling tagħna insara Kattoliċi aħna nagħtu l-kelma tal-Alla wkoll, għax il-kelma tal-Alla hija anke fid-tbatija tagħna u fil-problemi tagħna. Jekk aħna maħniex inxandru l-kelma eżistijej, imma nagħmlu sempliċement affarijiet tajbin, imma l-kelma mhix fil-qalba, wan da mhux dak li trid il-Knisja minnha. Konċilju Vatikan it-tieni għamilha ċarissimu. Anke t-tiġdid tal-liturġija kellu jiffoka fuq ir-realtà tax-xandir tal-kelma tal-Alla. Meta aħna eżistijej ma nagħmlux hekk, nonqsu l-istess missjoni tal-Knisja. Nonqsu l-missjoni ta' Kristu li qalilna morru għalmu dak li jittilkom jien. U l-ikbar weġati eżistijej meta nintaqa' nsara Kattoliċi illi jitilqu l-Knisja Kattolika u jmorru f'xi Knisja Pentekostali jew Knisja Evanġelika. U jgħidulek Fader, jiena hawnhekk skoprejt il-kelma ta' Alla. Jiena hawnhekk bdew jagħtuni l-Bibbja. Jiena hawnhekk għalmuni kif naqra l-Bibbja, hawnhekk għalmuni kif nitlob biha. Meta kont niġi għandkom il-Kattoliċi, daw qatt ma tallimtom, Fader, intom tħaqtu bija fil-Knisja, għaliex tajtuni l-festi, tajtuni l-istatwi, tajtuni s-santi, tajtuni l-qaddisin, tajtuni devozzjonijiet, imma l-kelma tal-Alla fej tajtuwili kif sibt hawnhekk meta mort f'dawn il-knejjes oħra, f'dawn affarijiet oħrajn li mhumiex Kattoliċi. Dawn huma esperjenzi qed ikollhom ċerti insara f'Malta llum eżistijej. Li dawn aħna għandna żewġ toroq. Jew noħorġu u ngħajru lill-oħrajn u ngħidu għax dawk mhumiex Kattoliċi taqgħodu attenti tmorrux hemm. Mhux qed ngħid li għandna mmorru hemm. Imma laqas dik mija t-triq it-tajba tal-li ngħidu hekk. Għaliex min imur jagħmel esperjenza ġenwina tal-kelma tal-Alla, min jiena biex ngħidu li dik mhix esperjenza vera. Il-mistoqsija li nagħmlu aħna bħala l-Kattoliċi hija għaliex aħna m'għandniex fina tbaqbaq dillaċċa l-kelma. Għaliex il-kelma tal-Alla ma tbaqbaqx ġewwa fina? Għaliex il-kelma tal-Alla aħna verament maħniex nagħtuha kif jagħtuha anke knejjes oħrajn li mhumiex Kattoliċi, insar oħrajn li mhumiex Kattoliċi? Għaliex aħna nipritkaw stejjer u talimek meta dawn qed jagħtu l-kelma b'mod dirett, sa mhux qed ngħid li fi Knisja Kattolika ħadd mhu qed jagħmel hekk ta' biex ma niftehimx ħażin, imma qed ngħid hija nieqsa u din hija verità. U min jgħidilna u jikkritikana fuqna, irdu nkunu umli u nilqgħu din il-kritika, għax inkella nibqgħu umja u l-ar ħaġa u li nibqgħu umja. Imma din tfisser eżistijej ħafna żliet li aħna rridu nagħmlu.
Għażliet fuq diversi livelli differenti. Ibda mis-saċerdoti, mir-rajja tagħna, sa kull persuna nisranija. Anke aħna saċerdoti, l-istudju tal-kelma talla waqqafnieh mal-kurs tat-teoloġija, kemm bqajna nitħabbu mal-kelma, kemm aħna l-kelma nitolbu biha, kemm naqrawha, kemm nafuha. Ċertament li tgħixha importanti ma tkun tafa biex tipritka, kemm aħna nimminuha, kemm nafdawha, kemm il-kelma talla hija l-prinċipju tal-ħajja tiegħi, kemm hija l-punt ta' riferiment. Kemm hija dik li jien verament qiegħed nibni l-ħajja tiegħi kompletament fuqha. L-istess eżisti fil-parroċċi tagħna. Kemm qegħdin ninvestu fi gruppi ta' lezzjoni divina? Kemm qegħdin ninvestu fi gruppi li jiltaqgħu madwar il-kelma talla u jitolbu bil-Bibbja? Eżisti u kellna nagħmlu comparison u nixtiequ tifhmuni tajjeb ta' xina m'għandi xejn kontra biex niftihem tajjeb. Kemm għandna gruppi ta' Rożarju? Sa jien bniedem min jaf kemm inħobb ir-Rożarju, nippromovi r-Rożarju, għamilt sidi ta' Rożarju, sibu Rożarju tiegħi fuq il-YouTube, tisma' fuq radijiet u nibqa' nxerdu għax huwa t-talba favorita tiegħi. Ma kemm għandna gruppi ta' Rożarju minna l-oħra kemm għandna gruppi tal-kelma talla? Issa Rożarju huwa verament nitolbu bil-kelma talla. Però kemm għandna gruppi li jiffukaw fuq il-kelma talla bl-istess mod li aħna niffukaw fuq it-talba ta' Rożarju. Biex qed ngħid li marbu Rożarju altro ke li għandna nżommuh nippromovuh. Ma qed ngħid isma' kemm għandna nżidu l-istess ħaġa, il-ħnina divina pereżempju, qed insemmi devozzjonijiet popolari li jiena stess biex niftihem tajjeb. M'iniex kontrihom jiena stess daw inħaddarhom jien nagħmilhom. Jiena Rożarju għall-qalbi u d-devozzjoni ta' ħnina divina hija l-qalbi, qed insemmi daw it-tnejn propri x'insemmi żewġ affarijiet li huma ħafna l-qalb tiegħi. Ma kemm għandna nies li jħobbu l-ħnina divina, kemm għandna nies li qraw id-djarju ta' Santa Faustina u jalla jkun iktar. Imma daw l-istess nies fejn qiegħda li mħabba u laċċa l-kelma talla? Fejn qed naqrawha il-Bibbja, fejn qed nippromovuha? Kemm inxerdu devozzjonijiet, imma kemm inxerdu l-kelma mbagħad? Kemm għandna dan l-istess interess? L-istess ħaġa eżisti, kemm qed nagħmlu korsijiet aġġornati ta' spissi jekk hemm bżonn nirrepetu biex nilħu nies differenti fil-parroċċi, fil-qadiet u l-movimenti, fil-prayer groups tagħna eżisti. Kemm qegħdin enfasizzaw il-kelma. Il-kelma eżisti fejn qiegħda f'qalbek f'ħajtek int kemm tqatta' ħin taqra l-Bibbja kuljum. Kuljum. Eżisti aħna rridu ngħixu bil-kelma talla. Għandna bżonn li din ir-realtà jekk aħna ma nisser nisimgħuha eżisti il-fidi ħadd jonqos. Jekk mhix ħadd tkun mibnija fuq il-kelma talla, il-fidi tagħna se tonqos għaliex minflok aħna nibdew nimtlew b'ħafna idejat tajbin, ħsibijiet oħrajn, x'qal dak l-awtur, x'qal dak it-teologu, x'jgħidlek il-qassis, x'qal il-papa, x'qal l-arċisqof, jista' jkunu kollha tajjeb li jgħidu tafux. Imma aħna l-insari għal-kelma ta' Ġesu li ma titbiddilx, l-opinjoni tan-nies tajbin kemm huma tajbin jitbidlu fil-ħajja għax tibqa' opinjoni. Il-fidi mhix mibnija fuq opinjonijiet, il-fidi mibnija fuq veritajiet. U l-verità tal-kelma. Ħafna minna eżisti l-insara kattoliċi sfortunatament għadna fuq it-talim li ħadna minn mużew jew mill-katekiżmu mid-dottrina ma nafx fejn. U li nafu huwa għat-talim li ħadna mingħajr qatt ma ġejna in touch mal-għajn tat-talim li hi l-kelma. Nixtieq insemmi l-San George Preka eżisti f'dan il-mument. Għal-San George Preka tagħna il-fidi f'Malta kien nista' ngħid, il-fidi mill-ġdid, it-tieni missier tagħna fil-fidi il-Papa kien sejjaħlu. San George Preka waħda mill-affarijiet sbieħ li tal il-mużew mhijiex biss li jgħallmu it-talim, però kien iġibhom in touch mal-kelma, mal-Vanġelu. Jiena qatt ma kont soċju tal-mużew. Imma meta kont żgħir niftakar leħen il-maħbub eżisti li huwa Ġesu meta konna nitalmu bl-amment vrus żgħar mill-Vanġelu. Kemm hija prattika sabiħa ta' San George Preka illi nixtieq nipproponija mill-ġdid mhux biss għall-oqsma tal-mużew u s-soċi li minn hawn insellmilhom għall-ġid kbir li jagħmlu f'pajjiżna u barra minn pajjiżna, però hija prattika rridu noħduha kuljum. Kuljum u kulħadd. Ejjew verament nippruvaw nitalmu anke bl-amment ftit mill-vrus mill-Vanġelu. Qatt ma ħaniġba ninkoraġġikom u nħeġġiġkom għax jiena naf il-qawwa tal-kelma Alla x'inhi.
U kemm għandna bżonn eżistijaj programmi fuq it-television, fuq ir-radju, fuq l-internet illi iwaslunna il-kelma. Kemm għandna bżonn nażlu aħna stess x'nisimgħu. Infittxu eżistijaj fejn nistgħu nisimgħu il-kelma talla. Itolbu illi jkollna din il-grazzja li x-xandir tal-kelma anka b'mod radikali mingħajr kompromessi ma jaqafx f'pajjiżna. San Ġwan eżistijaj Ġesu fit-talba tiegħu li jagħmel il-missier qabel ma jgħaddi għall-passjoni f'kapitlu 17 vers 20, Ġesu nsibuh jitlob dit-talba. Minix nitlob għal dawn biss, imma għall-apostli ġifieri, imma wkoll għal dawk li qed jemnu. Kif ħajemnu? Bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Arom, il-fidi Ġesu stess jgħid li ħajjiġi bis-saħħa tal-kelma. Mela l-fidi hija grazzja, ma dil-grazzja li tiġi anke permezz tax-xandir tal-kelma, wieħed mill-lejjun tal-fidi hija l-kelma tal-Alla. Ġesu stess jitlob għal dir-realtà, jitlob għal min se jemmen bis-saħħa tal-kelma. F'Salluqa kapitlu 8 vers 11 sa vers 12 jgħidilna hekk il-parabola Ġesu nnifsu jgħid hija din. Iż-żerrija il-kelma tal-Alla, dawk ta' matul il-modija u dawk li jisimgħu, imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Ġesu f'dik il-parabola tal-bidwi li joħroġ jisra jgħidilna li ż-żerrija hija l-kelma tal-Alla. Ix-xitan wara sfurġi naqqara, għaliex jiġi naqqar il-kelma xitan, Ġesu stess jgħidilna li ma mmorrux nemmnu u insalvaw. Għaliex ix-xitan jobot ix-xandir tal-kelma, għax ix-xitan ma jridx li inti salva. Mingħajr fidi m'hemm salvazzjoni eżistija, il-kelma tal-Alla tagħmilha ċara. Tkellimna fuqha l-aħħar darba x'nifhmu b'di eżatt. U x-xitan jaf illi jekk irid jisraq il-fidi, jisraq il-kelma. Jekk irid elliflek is-salvazzjoni jisraqlek il-fidi. U jekk irid tisraqlek il-fidi jisraqlek il-kelma. Ħanerġa' naqra l-kelma ta' Ġesu. Il-parabola mela hija din, iż-żerrija l-kelma tal-Alla, dawk ta' matul il-modija u ma dawk li jisimgħu, imbagħad jiġi x-xitan jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Jekk jaħtaflek il-kelma minn qalbek, jien tirriskja li titlef il-fidi. Ix-xitan meta jrid jisraq il-fidi mill-qlub tan-nies ma jħallihomx jisimgħu il-kelma. U jekk jisimgħuha jipprova jisraq ilhom. Eżistija, ix-xitan jilabna mingħajr ma nindunaw. U obbligu tagħna bħala rajja li niftħulkom għajnikom maħbubin tagħna. Jekk int qed issib lilek innifsek ma tismax il-kelma. Jekk int qed issib lek innifsek tiddubi tal-kelma, jekk qed issib lek innifsek il-kelma tinstaraq minn qalbek, jiġifieri l-fidi qiegħda tmut minn ġewwa fik għax kif Satana jisraqlek il-kelma tal-Alla, jisraqlek il-fidi. U għalhekk eżisti għandna l-obbligu nibqgħu nxandru l-kelma għax il-kelma hija l-għajn tal-fidi eżistijaj. U għalhekk illum iridkom tieħdu l-koll deċiżjoni. Isli jkollkom il-Bibja, almenu t-Testament il-ġdid, mhux il-Bibja sieħa. Ħudu deċiżjoni li jkollkom il-Testament il-ġdid il-Bibja fl-iPhones, l-iPad, fis-smartphones, fit-tablets, fil-internet, fuq il-computer. Li tistgħu ssibu l-mumenti fejn tistgħu anke tifqu taqrawhom qar ftit kuljum. Li nagħtu każ iktar qari tal-kelma tal-Alla fil-quddiesa. Aħna l-insara Kattoliċi għandna din il-grazzja li l-quddiesa dejjem għandna xandir tal-kelma. Imma forsi mhux dejjem għandu dak l-enfasi mixtieq kemm ġi drabi min-naħa tagħna s-saċerdoti u xi drabi anke min-naħa tagħkom. Eżistijaj, ejjew nieħdu d-deċiżjoni din il-ġimgħa. Jekk iridu nibżgħu għall-fidi, iridu nozzu il-kelma tal-Alla, jew nkunu bil-għaġġ għall-kelma, jew nfittxu laqat fejn nisimgħu il-kelma. Il-kelma li tibnina fil-fidi, li tfejjaqna, li teħlisna, li tagħmel mirakli fil-ħajja tagħna.